a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ejjew l-aktar eżis ngħaddu dawn il-minuti dal-ftit ħin li għandna qrib ta' Ġesu. Ġesu li jkellimna permezz tal-kelma tiegħu, Ġesu li jiġi għandna permezz tal-Ewkaristija. Huwa d-dover tagħna li nitolbu għall-qdusija tiegħu il-Papa li jinsab l-isptar. U lek il-qudiesa li ħanużaw minn dan il-missal hija qudiesa għall bżonnijiet tal-Papa. Nitolbu għalih. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indima ta' Pietru, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li wett il-ġenna l-ħallil nieden fuq salib, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tidħol għalina midinbin quddiem il-Missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inta żilt il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku bħala suċċessur tal-Apostlu San Pietru u raj tal-merħla kollha tiegħek. Fil-ħnina tiegħek ħati widen għat-talb tagħna biex hu li qiegħed minflok Kristu fuq l-art iwettaq il-ħutu u biex il-Knisja kollha tkun ħaġa waħda miegħu frabta ta' għaqda ta' mħabba u taslim. Hekk li l-bnedmin kollha jingħaqdu fik ir-raj tal-irwieħ u jiksbu il-verità u l-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara 40 jum, Noe fetaħ it-tieqa tal-arka li kien għamel u telaq iċ-ċawlun u dan ħareġ u baqa' ġej u sejjer sakemm nixef l-ilma minn fuq l-art. U Noe bagħat il-ħamiema minn ħdejh biex jara jekk naqas l-ilma minn fuq wiċċ l-art. U l-ħamiema ma sabitx fejn isserraħ iħriġilha u reġgħet lura l għandu fl-arka għax l-ilma kien għadu fuq wiċċ l-art kollha. U Noe ħareġ idu u qabada u daħħalha miegħu fl-arka. U stenna 7 ijiem oħra u reġa' bagħat il-ħamiema mill-arka. U l-ħamiema reġgħet lura fil-għaxija b'werqa friska ta' żebbuġ f'munqara. U Noe intebaħ li l-ilmijiet kienu naqsu minn fuq wiċċ l-art. U stenna 7 ijiem oħra u bagħat il-ħamiema u din ma reġgħetx lura iżjed għandu. Fis-sena 601 fl-ewwel xahar, fl-ewwel jum tax-xahar, nixef għal kollox l-ilma minn fuq wiċċ l-art. U Noe bexxaq latu tal-arka u ħares u ra li wiċċ l-art kien nixef.
U Noe bena artal lil-mulej u ħa minn kull annimal safi u mit-tajr safi u offra sagrifiċċju tal-ħruq fuq l-artal. U l-mulej xammir riħa ħelwa u għoġbitu. U l-mulej qal f'qalbu: ma nerġax iżjed nisħet l-art minħabba l-bniedem, għax qalb il-bniedem miġbuda għal-ħażen sa minn xkunitu. U ma nerġax iżjed naħbad tal-ħlejjaq ħajjin kollha bħalma għamilt. Sakemm iddum l-art, żrieħ u ħsat, bart u omma, sajf u xitwa, lejl u nar ma jonqsu qatt. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali: lilek mulej noffri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. X'inrot lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi? Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Intemm lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Għażiża f'għajnejn il-mulej hi l-mewt tal-ħbieb tiegħu. Lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Intemm lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu, fil-btieħi ta' dar il-mulej, ġo nofsok Ġerusalemm. Lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu idaw lilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Il-mulej magħkom. Ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxiplu waslu Betsajda u ħadulu qudiemu raġel għama u talbuh imissu. Qabad l-għama min idu u ħadu barra mir-raħal. Beżaqlu f'għajnejh, qiegħed idejh fuqu u staqsih: qiegħed tara xi ħaġa? Dak ħares il-fuq u qal: qiegħed nara n-nies imma qiegħed narhom donhom siġar mixin. Imbagħad reġa' għedlu idejh fuq għajnejh u beda jara ċar. U kien infejjaq, hekk li sar jara kollox tajjeb mill-bogħod ukoll. Bagħtu lura lejn daru u qallu: qis li ma tgħid xejn meta tmur ir-raħal. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-ġimgħa li għaddiet u anki din il-ġimgħa qegħdin nisimgħu siltiet fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. U ma siltiet li spiss iqanqlu fina mistoqsijiet. Smajna il-bieraħ u anki llum ir-rakkont dwar id-dilluvju fi żmien Noe u dak li ġara wara id-dilluvju. Kemm importanti li dawn is-siltiet li qegħdin nisimgħu ma naħduhomx b'mod litterali għal kollox. Qisna qegħdin naqraw xi ktieb tal-istorja. Dawn is-siltiet fil-ktieb tal-Ġenesi bħal dawk li smajna anke l-ġimgħa li għaddiet. Pereżempju il-waqa' fid-dnub ta' Adam u Eva. Jew inkella meta Kajjin qatel il-ħuħ Abel. Ir-rakkont tad-dilluvju. Dawn is-siltiet kollha u oħrajn bħalhom huma siltiet li l-awtur tal-ktieb tal-Ġenesi imnebbaħ minn Alla qed iwasslilna tagħlim dwar veritajiet kbar. U t-tagħlima prinċipali f'dawn is-siltiet s'issa kienet it-taqbida bejn it-tajjeb u l-ħażin. Il-bniedem li huwa miġbud lejn id-dnub. Fil-fatt anke llum smajna fit-tmiem l-ewwel qari.
Għax qalb il-bniedem miġbuda għal ħażen sa minn xkunitu. Il-bniedem li juża ħażin il-libertà li Alla taħ. U għalhekk kien hemm l-ewwel dnub, id-dnub oriġinali, il-qtil ta' Abel minn Kajin. U fi żmien Noe kif is-soċjetà kollha kienet saret soċjetà midimba, miġbuda għal ħażen. U hekk importanti li nifhmu sewwa dawn is-siltiet. U l-awtur sagru imnebbaħ minn Alla biex iwassal dan il-messaġġ importanti juża rakkonti stejjer itjhom libsa ta' storja biex aħna nistgħu nifhmu. Dak li seħħ fi żmien Noe huwa interessanti għax anki popli oħrajn qrib il-poplu ta' Alla, il-popli tal-Mesopotamja, fejn illum hemm l-Iraq, u mbagħad is-Sirja u t-Turkija, kellhom ġrajiet li jitkellmu dwar dilluvju kbir fil-bidu tal-umanità. Hawnhekk interessanti ħafna li din is-silta wara li jgħaddi d-dilluvju u mbagħad tinxef l-art, Noe qisu qiegħed jerġa' jibda kollox mill-ġdid skont id-direzzjoni li qed iħalla. Imma kemm isabbieħ ħad il-frażi li hemm lejn tmiem l-ewwel qari u l-mulej xam ir-rieħa ħelwa tal-offerta u oġbitu. Il-mulej xam ir-rieħa ħelwa. Aħna fil-ħajja tagħna nitkellmu ħafna, nagħmlu ħafna emejjel tajbin, emejjel ta' ġid, emejjel ta' solidarjetà, naħsbu f'ħadd ieħor, meta anki nagħmlu sagrifiċċju biex ngħinu l ħadd ieħor, dak kollu jikkonsisti u jkun rieħa ħelwa li toġob lil Alla. Imma jista' jkun ukoll li aħna nitqarqu meta aħna minflok nażlu l-ħajja nażlu l-mewt. Minflok nieħdu ħsieb il-ħajja nkunu dawk li nippromovu il-mewt. Jew meta aħna fil-ħajja tagħna ma nkunux onesti. Jew meta aħna nimxu skont gidba, meta ngħixu gidba. Dik ma tkunx rieħa ħelwa, tkun rieħa tinten, rieħa ħażina. Imma jew nitolbu llum biex aħna l-emejjel tagħna kollha, il-kliem, l-emejjel kollha tagħna, l-għażliet kollha tagħna ikunu għażliet li minnhom infushom ikunu rieħa ħelwa li titla lejn Alla. Alla jixtieq ikun dejjem qrib tagħna l-bnedmin. U dan smajnuh ukoll illum fl-Evanġelju meta Ġesu fejjaq dak ir-raġel nieqes mid-dawl. U għal-iktar minn darba naraw kif Ġesu imissu biex ifejqu. U l-mulej jagħmel l-istess ma' kull wieħed u waħda minna. Int li għaddej jew għaddejja minn żmien diffiċli, żmien ta' qtieħ il-qalb, żmien ta' dlam, il-mulej jersaq lejk. Il-mulej irid propju imiss idu ma' idek. Il-mulej jixtieq propju iwieżnek. Dinja talba tagħna llum. Jew nersqu lejn il-mulej llum b'ħafna fiduċja. Inħallu l-mulej propju ikun qrib tagħna u hekk jixtieq. Imma jiddependi minnek ukoll jekk tħallihx. Ersaq lejn il-mulej u ħalli l-id tiegħu li tfejjaq, l-id tiegħu li tgħader tiġi f'kuntatt miegħek. U jalla wkoll l-emil kollu tiegħek illum u għada u tul ħajtek u kun emil li jkun rieħa tfuħ li titla' quddiem Alla. Mulej missier qaddis aħna nresqulek fiduċja kbira it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja biex l-isforzi kollha li qed isiru bħalissa biex tinkiseb il-paċi iħallu l-frott. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk bil-ħerqa kollha għal qdusija tiegħu il-Papa. Ejnu mulej għatih l-għajnuna li għandu bżonn u l-fejqan fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal daw kollha li jinsabu waħedhom,
dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli fil-ħajja tagħhom biex huma ipoġġu t-tama kollha tagħhom fik. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin kollha tagħna. Għamel mulej li huma jaraw id-dawl ta' wiċċek għall-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u għatina l-grazzja u l-għajnuna tiegħek biex l-imejjel kollha tagħna, l-kliem kollu tagħna llum jitlu quddiemek u jkun rieħa tfuħ quddiemek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tiffiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja Mazza kollha tiegħu. Mulej jilqa' bis-sliem dawn l-offerti tagħna u taħt il-ħarsin tiegħek bla qiegħda mexxi l-Knisja Qaddisa tiegħek flimkien mal-Papa Franġisku, ir-raj li inti qed fuqha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int bibnek il-għażiż bħalma għoġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tjieba tiegħek rrid tiġġeddu. Għalhekk tas-sew jistħoqlok li l-ħlejja kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda ntennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Missier ħanin miċ-ċokon tagħna nitolbuk, bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa' u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofrhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija sliem, ħarisa, għaqada u mexxija mad-dinja kollha flimkien mal-qaddej tiegħek, il-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek ħajjin. U f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek, għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifkir għall-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om Alla u Sidna Ġesu Kristu,
ta' żewġa San Giuseppe u tal-apostli u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemmi tiegħek, wettaqa, qaddisha, ilqaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata, ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu, refajnieh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġa' ratt il-ħajr birek tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna u namlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tatluh glorjuż tiegħu fis-sema. Noffru l-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna. Vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, ilqaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għammel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mammudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawlu sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu timlih bil-ħajja tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswaw lilna staqrbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni miħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tmajtna mulej bl-ikel tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bil-qawwa ta' dan is-sagrament twettaq il-Knisja tiegħek fl-għaqda u fl-imħabba u biex dejjem tħares u tagħti l-għajnuna lir-raj li jintażiltilha il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku kif ukoll lill-merħla li jint fdajtlu fidejh bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberiħkom Alla li jista' kollox, il-missier u l-iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt
u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw bliema għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li Talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla ta' nisma' talb tagħna eħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum offrinna dnubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fi smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sittna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sittna Marija ġiet inkurunata Reġina tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-irbieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlab għalina. Imqazza Alla. Itlab għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlab għalina. Ta' Kristu. Itlab għalina. Il-Knisja. Itlab għalina. Tal-ħnina. Itlab għalina. Tal-grazzja Talla. Itlab għalina. Muxebba. Itlab għalina. Mit-tama. Itlab għalina. Li żjed safja. Itlab għalina. Li żjed nadifa. Itlab għalina. Bla teba. Itlab għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlab għalina. Tal-aġeb. Itlab għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlab għalina. Ta' min ħalaqna. Itlab għalina. Ta' min salvana. Itlab għalina. Xebba kollok għaqal. Itlab għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlab għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlab għalina. Xebba kollok seta. Itlab għalina. Xebba kollok nina. Itlab għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlab għalina. Mera ta' qdusija. Itlab għalina. Tron tal-erf. Itlab għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlab għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlab għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlab għalina. Amara ta' kull tieba. Itlab għalina.
warda mistika, Itlob għalina. togi ta' David, Itlob għalina. togi ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mlisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom malla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.